Wara inizjattiva mill-Kumitat tal-Special Olympics Malta, tul din il-ġimgħa għad kbir ta' tfal u żgħażagħ bi bżonnijiet speċjali kellhom l-opportunità li jattendu għal screening ta' diversi aspetti ta' żvilupp ta' saħħa marbuta mal-attivitajiet sportivi. Aktar minn 500 żagħżugħ u żagħżugħa u tfal li għandhom aktar minn sentejn għamlu testijiet tal-għajnejn, tas-smigħ u tal-qadam. Fl-aħħar 10 snin l-Special Olympics Internazzjonali għamlet screening lil madwar 4 miljun atleta li minnhom sa kienu gawdew biss madwar 400 atleta Malti. Fis-snin li moddija l-kontingent magħżul biex jirrappreżenta l-Malta fil-kompetizzjonijiet u Olimpjadi internazzjonali setgħu jagħmlu dan l-screening. Madankollu issa dawk iż-żgħażagħ kollha interessati li jagħmlu dan l-screening setgħu jagħmlu dan. L-ispeċjalisti u t-tobba li mexxew sessjonijiet tal-screening ħadu training apposta fuq kriterji imnedija fuq livell internazzjonali mill-Special Olympics Internazzjonali. Dan l-screening jinsew l-atletik f'koll il-ġenituri tagħhom u anke l-trainer sportivi tagħhom sabiex ikunu jistgħu jibqgħu segwu l-iżvilupp ta' dawn l-atleti. Il-Kumitat Lokali tal-Special Olympics Malta appella l-awtoritajiet sabiex dan il-programm jibqa' jsir b'mod regolari. Aħna qed inħarsu lejn challenges ikbar il-qudiem issa, ovvjament inna 10 snin kif taf nippreparaw biex ngħidu fl-aħħar ġitaw Malta u ġibna l-Healthy Athlete Screening. Inħarsu l-qoddim u ngħidu f'kors il-kulħadd l-awtoritajiet u dawk kollha konċernati biex is-sena d-dieħla jew forsi fil-futur din l-attività tibqa' tikber. Flok ikollna 4 screening ikollna 7. Is-sibt filgħodu mart il-mexxej laburista Michel Muscat żaret lil dawn it-tfal u l-ġenituri tagħhom waqt li kienu qed jattendu dan il-programm ta' screening. Miftuħa għal tfal kollha bi bżonnijiet speċjali ta' Malta, ġifieri kulħadd kellu ċans jiġi hawnhekk kellhom ġimgħa sħiħa jagħmlu dan l-screening u hija impressjonanti. Għandhom screening ta' kollox, sewwa tal-qadam, sewwa tal-għajnejn. Dawk iż-żgħażagħ li parteċipaw f'dan l-screening ingħataw nuċċallijiet u goggles biex jintużaw għal ħtiġijiet tagħhom, inklużi wkoll l-attivitajiet sportivi b'xejn.